L-ajruport internazzjonali ta' Tripli inħataf minn militanti armati. Forzi assoċjati ma' Iżlamisti minn Miżrata u bliet oħra ħatfu l-ajruport minn idejn il-milizja Zintan li kienu ilhom jikkontrollaw dan l-ajruport għal 3 snin. Il-ġlied fuq min jikkontrolla dan l-ajruport ilu għaddej xahar sħiħ u rriżulta fi ħsara li tiswa il-miljuni. Il-Parlament il-ġdid Libjan li opponi l-Iżlamiżmu ikkundanna il-ħtif. Skont l-awtoritajiet Libjani, il-gruppi li issa ħatfu l-ajruport huma organizzazzjonijiet terroristiċi. L-appell tal-Kamra tar-Rapprezentanti li qed tiltaqa' f'Tobruk għas-sigurtà tagħha stess huwa biex gruppi militari differenti jingħaqdu taħt il-kappa tal-Armata Nazzjonali, appell li qed jaqa' fuq widnejn torox għal kollox. Il-fatt li l-ajruport ta' Tripli għadda minita l-oħra ikompli jitfa' melħ fuq il-feriti tal-poplu Libjan, speċjalment dawk li kellhom jabbandunaw djarhom minħabba li ġarfu u dawk li kellhom jitfnu lil qrabathom. Sakemm l-ajruporti terminals ta' żejt u portijiet jibqgħu f'idejn militanti, it-tama l-sitwazzjoni aħjar tibqa' tmajna. Il-ġlied fil-Libja mhuwiex biss bejn l-Iżlamiżmu estrem u tmexxija tal-pajjiż, iżda wkoll bejn liema fazzjoni militari se tibqa' teżisti u żżomm ċertu poter.